Il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Clyde Caruana ġab fix-xejn rapport qarrieqi mill-Midja Nazzjonalista dwar il-pagi tal-ħaddiema Maltin. Fir-rapport ingħad l-istatistika mill-Eurostat tikxef kif il-pagi tal-ħaddiema f'Malta qed jonqsu. Iżda ma' One News, is-Sur Caruana tenna lil Partit Nazzjonalista milli jidher jew ma jafx jinterpreta l-istatistika jew għandu l-intenzjoni li joħloq disgwit. Naħseb min kien qed jinterpreta l-istatistika li ħarġet dal-aħħar mill-Eurostat jew ma jafx jinterpreta l-istatistika jew inkella raġuni l-oħra tista' tkun li jrid l-interess tiegħu li jiżgwida n-nies. Fil-fatt is-Sur Caruana spjega li l-istatistika turi kif mill-2013 l-hawn il-pagi tal-ħaddiema Maltin żdiedu biktar minn 20%, 13% iktar mill-medja Ewropea. Dan hekk kif mill-2013 l-hawn il-medja Ewropea ta' żieda fil-pagi kienet biss ta' 7%. L-interpretazzjoni tkun fuq numru ta' snin kif diġà qed minħabba l-fatt illi d-dejta tista' tkun influwenzata jew minn stazzjonalità jew inkella minn ċertu movimenti li jkunu qegħdin jiġru f'dak il-kwart biss. Is-Sur Caruana assigura wkoll li l-pagi se jkomplu jiżdiedu grazzi għas-sitwazzjoni ekonomika li jinsab fiha pajjiżna. Minħabba s-sitwazzjoni ekonomika li għandna f'pajjiżna, minkejja li s-sigħat ta' xogħol qed ikomplu jiżdiedu, il-pagi bil-forsi jridu jkomplu jiżdiedu għaliex inkella min qed iħaddem jekk saħansitra jara li ma jżidx il-pagi jew inaqqas il-pagi żguru mhux forsi mhux se jkun qed isib ħaddiema għal post tax-xogħol tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.